Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri, żar l-investiment multimiljonarju li bħalissa qed isir mill-kumpanija ST Microelectronics f'Alkirkop. Dan fid-dawl ta' investiment li laħħaq il-250 miljun euro fil-faċilità ġdida tal-kumpanija wara li l-Gvern għaddigla l-art permezz tal-entità Indis. Din il-fabrika ġdida se tkun ibbażata fuq teknoloġija avvanzata, awtomatizzazzjoni u robotika waqt li se ssaħħaħ ir-rwol ta' pajjiżna barra minn ġdudna fil-manifattura teknoloġika ta' valuroli. Dr. Abel enfasizza li l-avvanz fit-teknoloġija jfisser li l-ħaddiema se jkollhom aktar għodda biex isidu l-produzzjoni permezz tal-automation, imma tfisser ukoll aktar taħriġ, ħiliet ġodda, karrieri aktar b'saħħithom u pagi aħjar għall-familji Maltin u Mawġin. U għalhekk li billi din se tkun l-ikbar back-end operation tal-ST ġewwa l-Ewropa, ħatoħloq ukoll dependenza fuq pajjiżna f'dan is-settur tant importanti l-garanzija tax-xogħol u li huwa xogħol tad-direzzjoni li rridu nieħdu lil pajjiżna fih, jiġifieri tal-manifattura bil-mezz tal-automation, tar-robotika, tat-teknoloġija avvanzata, ta' components illi jridu jmexxu l-industrija l qudiem semmejt l-automotive sector aktar qabel, is-settur tal-avjazzjoni, il-mobile phones, kollha jeħtieġu dak li ħajkun qed jiġi prodott ġewwa dan il-faċilità. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri spjega l-isfidi li ġew meluba biex dan il-proġett ma sitx u bla preċedent seta' jitwettaq fil-ħin. Dimna b'mod tajjeb ħafna jien nixtieq nirringrazzja l-entajiet involuti b'mod partikolari Indis u Multi Enterprise li f'proġett bħal dak l-ikbar proġett ta' investiment kellna nagħmluh f'perjodu relattivament qasir ħafna ta' 18-il xahar minkejja l-isfidi kollha għaliex għandna l-kompetenza kif immexxu dawn it-tip ta' proġetti wkoll lestejna fil-ħin within budget u issa wasalna biex fil-fatt tajna lill-binja l-lesti ħalli mbagħad tkun tista' tkompli il-proċess ta' makkinarju ġo fiha. Il-General Manager ta' ST Microelectronics, Loren Filippozzi, qal li din l-inaugurazzjoni tal-faċilità timmarka pass ieħor importanti favur aktar kollaborazzjoni dejjema bejn il-kumpanija u Malta.